Irrid inkun man-naħa li temmen fil-verità, man-naħa tal-onestà, man-naħa li temmen f'dan il-pajjiż. Hekk stqarr Ian Castal de Paris li kien fost dawk li intervjenew fegħluq il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. In-notar Ian Castal de Paris kien kandidat tal-Partit Nazzjonalista sal-aħħar elezzjoni ġenerali. Għal żmien twil serva bħala sindku nazzjonalista f'Ħallija u kien ukoll President tal-kulleġġ tal-istess partit. Fl-intervent li għamel Castal de Paris stqarr li wara sentejn ta' Gvern Laburista jinsab konvint mill-ħidma tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Iżda llum wara sentejn fil-Gvern tiegħek jiena konvint minnek. Eżempju tal-preżenza, eżempju tal-konvinzjoni tiegħek u tiegħi lejk hija l-preżenza tiegħi hawn illum. Iddeskriva lil dawk preżenti bħala fortunati il għaliex jagħmlu parti minn moviment li qed ibiddel lil pajjiżna. Kemm intom fortunati li tiffurmaw parti minn dan il-moviment. Moviment li veru għandu l-bibien miftuħin għal kulħadd. Moviment li qed iġib il-bidla fil-pajjiż. Moviment li għandu mexxej b'direzzjoni u viżjoni. Castal de Paris irrimarka l-kilba għal poter li dejjem ikkaratterizzat lill-Partit Nazzjonalista. Kont imdorri f'partit, nifforma parti minn partit kont, li kif ikollu il-voti, il-maġġoranza, il-fiduċja tan-nies isir arroganti, isir trux, ma jismax, jitkabbar. Partit li kien jużak u jarmik. Attitudini li tikkuntrasta bil-kbir ma' dik ta' Gvern Laburista. Hija hawn illum għax dan huwa gvern, moviment li iktar ma jkollu fiduċja tan-nies, iktar ma jissaħħaħ fil-voti, iktar jiċċekken fl-umiltà tiegħu. Castal de Paris irringrazzja lill Prim Ministru li taħ lit ta' ħbiberija u laqgħu fih dan il-Moviment Laburista. Fil-waqt li rrimarka l-kritika li rċieva, Castal de Paris temm billi appella biex daw kollha li ħadnu l-valuri tal-moviment iżda għadhom ma sabux il-kuraġġ jersqu l-qudiem.